Ma tgħaddix ġurnata waħda li ma jfaqqax skandlu politiku ġdid mill-Gvern Laburista u x-xinità waħda wara l-oħra. Fi ftit jiem kellna tnejn kbar fost ħafna oħrajn. Dan qalu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia waqt attività residenti tat-tielet distrett elettorali fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żejtun. Adrian D'Elia qal li ġie żvelat kif il-Gvern irid ipoġġi poter assolut f'idejn il-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Artijiet James Piscopo. Irrid li Piscopo li kien kap eżekuttiv tal-Partit Laburista u ħaġa waħda mal-klikka ta' Kastilja jiddeċidiju trasferiment ta' art tal-poplu lil terzi. Fl-MFSA kellu jkun ex-Ministru Laburista stess li ma felaħx aktar u ħapassi legali fil-konfront ta' tmexxija tal-istess awtorità biex ma tiġevolax b'mod skandalus kif ridet tagħmel impjegat tagħha li b'daqqa ta' pinna ridet tagħtih 20,000 ta' euro. Adrian D'Elia spjega li Joe Brincat kien ċar u dirett qal li hemm ksur sfaċċat ta' liġi punibbli taħt il-liġi kriminali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li kellna każ ieħor fejn ħareġ ċar kif entità oħra bħal ħafna entitajiet oħra f'pajjiżna spiċċaw hijacked mill-Gvern Laburista. Dan kien il-każ tal-Fast Ferry Service bejn Malta u Għawdex. Ġie stabbilit li l-kumpanija governattiva Gozo Channel kienet taf li kien hemm diskrepanzi tekniċi u legali minn kif kien mistenni fil-kuntratt, iżda xorta ffirmatu u rebħet it-tender il-kumpanija partikolari. Fl-ħar ġranet, rapport tal-Manival ċanfar bil-kbir l-atteġġjament laxk tal-Gvern fil-qasam tal-governanza, atteġġjament li kif diġà spjega l-Partit Nazzjonalista qed ipoġġi eluf ta' impjiegi f'periklu. Pajjiżna sab il-qiegħ mhux tort tal-poplu ħawtil tiegħu imma ħtija ta' gvern li l-poter telal war-rasu u jaħseb li jista' jgħaddi romblu minn fuq kulħadd, tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia. Il-Partit Nazzjonalista mhux se jippermetti dan, se jkun oppożizzjoni b'saħħitha, imma fuq kollox se jkun gvern ħafna aħjar minn dak preżenti. Adrian D'Elia tenna li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jiggarantixxi istituzzjonijiet li jaħdmu b'mod ħieles u indipendenti.